Nselmilkom. Vassalli u t-talim tal-Malti. Is-seklu 17 kien is-seklu tar-raġuni. Galileo u Newton uħollu l-problema tal-univers mingħajr referenza għal kittieb sagru u tradizzjoni. Fl-1690 John Locke stampa an essay concerning human understanding li ċaħat id-dnub oriġinali billi l-bniedem jitwielet tabula rasa. Mhux tabxejn li Paul Hazar jirreferi għal dak iż-żmien bħala il-kriżi tal-kuxjenza Ewropea. Dan il-moviment rivoluzzjonarju laħa l-qofol tiegħu fit-tieni nofs tas-seklu 18. Kien iż-żmien tal-Illuminizmu. Meta skont Immanuel Kant, il-bniedem minn tifel sar raġel. Is-sogra jaħseb moħħu u ma ħalla lil ħadd jaħseb għalih. Kull attività umana tpoġġiet taħt it-teleskopju tar-raġuni, kif spjegata fl-encyklopediji. X'imbagħad ta' dan il-moviment frisk wasal ukoll Malta permezz ta' żewġ personaġġi eċċellenti. Nicole Muscat, l-ewwel Avukat Ġenerali ta' Malta, sfida lil Piju VI b'kuraġġ inkredibbli. F'konfront mingħajr preċedent u saħaq fuq is-separazzjoni bejn Stat u Knisja. U biex niġu għas-suġġett tagħna, Michelangelo Vassalli ħolom li jibdel il-pajjiżu bl-edukazzjoni u permezz tal-lingwa nazzjonali l-Malti. Għal dan il-għan beda jistudja l-arbi għand Don Giuseppe Calleja fejn se rebaħ il-premju tas-suġġett. Dik is-sena stess, 1785, Michelangelo, issa ġuvni ta' 21 sena, kien Ruma, student tal-Università La Sapienza. L-ewwel għan tiegħu kien li jsir missjonarju u kien saħa l-ewwel 4 ordnijiet minuri biex beda jissejjaħ abate. Imma Ruma telatlu għal rasu. Il-kotba li beda jaqra bħal Dejde Littia delle Pene ta' Cesare Beccaria bidlulu ħajtu. Ma waqax minn fuq iż-żiemel, imma bħal Rousseau fi triqtu biex jiltaqa' ma' Diderot, jew bħal Edward Gibbon fil-Knisja tal-Areċeli, Ruma, vuċi ġewwinija perswaditu li kien sar bniedem ġdid. Sit tiegħu innifsu. Dan is-sens ta' libertà ma beżżawx, anzi mlieħ b'sens ta' ferħ u dawl. Konxju li kellu ruħ ta' ribell. Mhux aktar missjonarju tal-Misilmin, imma missjonarju ta' pajjiżu, billi jiġġenera l-ħutu Maltin permezz tal-lingwa tagħhom. Kien għalhekk li fassal l-alfabet, dizzjonarju u grammatika, li bihom seta' jwettaq il-pjan li kellu. Kien pjan metikolus, kif spjegah tant tajjeb fil-proġetto li der fil-lexikon l-istampa fl-1796. Kella tkun sistema ta' edukazzjoni nazzjonali, mhux għall-elit biss, bħal Marija Teresa, it-tifla tal-konti Ignazio Muscati Navarra, li kienet taf it-Taljan, l-Ispanjol, il-Franċiż u l-Latin, imma wkoll u l-aktar għal klassijiet il-foqra. Daw l-iskejjer ma kellhomx ikunu mmexxija mill-kleru. Kieku biss il-Ġeżwiti kienu tkeċċew fl-1768 u magħhom is-sistema edukattiva antikwata li kienu jipprattikaw. Imma jekk il-Knisja ma kienx ħajkollha sehem fis-sistema edukattiva ta' Vassalli, kellha responsabilità li tipprovdi l-iskejjel u l-finanzi. L-att ta' kappelli mxerda mal-gżira kollha kellhom iservu ta' klassijiet. Fil-waqt li l-proġett neċessarju u utli kien ħajkun iffinanzjat mill-benefizzji ekklesjastiċi li kienu tant numerużi Malta. Fil-knejjes kellhom ukoll jitpoġġew kaxxi tal-flus biex il-fidili jitfgħu id-donazzjonijiet tagħhom. U liedna Star Vassalli kienu jibqgħu jafuqulna.
Kien hemm min ma kienx jaqbel li l-iskejjel ikunu għal kulħadd. Posthom Voltaire. Għax min kan ħajaħdumlu lejli li kellu, jekk it-tfal tal-bdiewa jarfu il-benefiċċji tal-edukazzjoni. Dan imbattitu wasal Malta wkoll. Ta' din l-idea kienu l-imħallef Francisco Saverio Farrugia u l-baruni Gaetano Pesani. Mhux vassalli li espost tal-kurrenti intellettuali u kulturali tal-illuminizmu fl-Italja ma kellu l-ebda simpatija ma din il-politika reazzjonarja. Kien tal-fema li l-edukazzjoni kienet l-oġġett prinċipali li nazzjon jista' jippossedi. Kien demokratiku ġenwin. Bniedem il-litterat jistqar fi-stedina jixbaħ l-ħmarama. Mutajjeb għal xejn, moddi biżmien minn kulħadd u ddisprezzat minn oħrajn. Vassalli jipprepara sistema edukattiva immirata għad-dinja kontemporanja li kienet tipprepara lill-istudenti bħala membri attivi tal-komunità. Ma kienx hemm post tal-Latin. Minflok l-aritmetika, is-snajja, ix-xjenzi, l-arti mekkanika kienu koll interessati li jipproduċi mhux biss ċittadini utli imma wkoll ċittadini onesti. Jobdu l-liġijiet, jirrispettaw lilhom infushom, uħobbu l-ordni u l-ġid pubbliku, jistmerru l-iżball, jaħarbu l-qerq u l-ingann. Dan kien lan tat-tagħlim tad-dottrina nisranija. Bil-misterju li jintaħħa id-dommi qaddisa u l-prinċipji eterni, ir-reliġjon jgħidilna Vassalli tikkontrolla l-bniedem fil-waqt li tikkun slaħ b'tagħmiet futuri. Imma dawn il-virtujiet kif seta' wieħed jakkwisthom mingħajr il-lingwa nazzjonali? Vassalli bandaħax fil-kwistjoni għaddejja dak iż-żmien fl-Ewropa dwar l-oriġini tal-lingwa, kien aktar ħsiebu fuq in-neċessità li tikkultiva l-lingwa Maltija. Nistgħu nibqu fid-dlam tal-muti, tat-torox u tal-omja li la jitkellmu, la jisimgħu u lanqas jaqraw? Le, ma jxirqilniex dan kollu. Hawn Vassalli kien qed jimxi fuq il-passi tan-Naplitan Antonio Genovesi li kien tal-fema li jekk it-tagħlim isir b'lingwa barranija l-iskejjel jipproduċu imħuħ stupidi u mingħajr użu. Vassalli jiżvolġi argument ieħor. Il-Malti ma kellux ikun biss l-għodda tat-tagħlim, imma bħala lingwa nazzjonali kellu jkun l-ewwel lingwa malma. Dan kien il-metodu ġdid li kien użat minn nazzjonijiet kollha u li Vassalli seta' adotta minn Giancarlo Carli. Mhux tal-li meta nitwildu jimlewna rasna b'ħafna ħmerijiet, imma aħna kundennati wkoll nitalmu nikdbu u naqraw bil-Latin u bit-Taljan. Ir-riżultatu li ma nitalmu xejn. Jew dak il-ftit li nitalmu jkun konfuż u niksbuh biss wara ħafna snin u b'tant tbatija. Vassalli stqar kemm sofra u stess u qatt ma seta' jinsa kemm tfal brillanti kellu maħallu l-istudju b'telf kbira għan-nazzjon. Vassalli jġib eżempji oħra biex jenfasizza l-importanza tal-użu tal-Malti. Isemmi esortazzjoni kontra d-da li kien raf sagristija f'waħda mill-knejjes f'Malta u jirrimarka li ma setgħetx ikollha l-effett mixtieq billi kienet miktuba bit-Taljan. Tista' r-reliġjon tikseb lan tagħha jekk ma tkunx malma tajjeb u jekk ma jkunx hemm kotba biex jispjegawha bil-lingwa tal-poplu. Lanqas il-predikaturi ma jistgħu jesprimu ruħhom kif jeħtieġ jekk il-lingwa mhix kultivata. Fuq l-eżempju ta' Bekkarija, Vassalli jsemmi wkoll il-ħtieġa li l-liġijiet jinkitbu bil-Malti biex jinftehmu mill-poplu. U l-litterat seta' jifhem x'hemm f'kuntratt. Ma setax in-notara qarraq bih. Id-diżappuntat bil-ħakma tal-ordni, Vassalli naqat mal-ġagbini u qam mas-sidien despotiċi. Il-pjan falla u ġie arrestat, imma ħarab biex reġa' ġie Malta fi żmien il-Franċiżi. Din id-darba ġie eżiljat tal-Omru. Is-Setilja naħa t'isfel ta' Franza fejn beda jmexxi l-industrija tal-qoton. Ix-xorti li ġiet ittraditu għax il-waqgħa ta' Napoleon kienet tfisser it-tmiem tal-impik tiegħu. Irritorna Malta fl-1820, flimkien ma' martu u wliedu, f'povertà estrema. Rema x-xabla u reġa' qabad il-pinna
biex ikompli l-vokazzjoni primarja tiegħu, il-fidwa ta' niesu permezz tal-edukazzjoni u l-użu tal-Malti. Mal-ħakma Ingliża ta' Malta kienu ġew numru ta' missjonarji protestanti, fosthom iċ-Church Missionary Society. Dawn kellhom idea fantastika li jipprotestantaw lil pajjiżi madwar il-Mediterran bil-luf ta' Bibbji bit-Taljan, bl-Arbi, bid-Dorg u bil-Grik li kienu jiġu stampati Malta. Kellhom ukoll idea aktar kiberika li jagħmlu lil Maltin protestanti. Imma kif seta' dan isir jekk il-Maltin ikunu illitterati, ma jafux jaqraw il-Bibbja, is-sinjal ewlieni tal-protestanti. Għal dan il-għan Vassalli bida jgħallem il-Malti l-Università l-ewwel professur tal-sinu. Ma kellux kriżi ta' koxjenza, issa li kien deista, jemmen biss fil-ħalliq. Vassalli provdilhom ukoll materjal għall-iskejjel, fosthom id-dialogu bil-Malti, eżerċizzji ta' kliem appost bħal spiritu u ġisem, kif ukoll għażla ta' barabboli, mirakli u diskorsi ta' Kristu u fuq kollox it-traduzzjoni tal-4 Evanġeli u l-Atti tal-Apostli. Dan il-materjal kollu kien jintuża fl-iskejjel bħal dik metodista tar-Reverendu John Keeling, il-Malta Charity School. Nistgħu nimmaġinaw il-ferħ ta' Vassalli. Meta sema tfal Maltin jaqraw il-kodba mqazza u jfoħru l-Alla u s-Salvatur il-Kreatur u s-Salvatur tagħhom bil-lingwa tagħhom. Vassalli issa kien wiesaq lejn it-tmiem ta' ħajtu imma mhux ħajmut qabel jikteb it-testament tiegħu fil-forma tal-motti, aforizmi e proverbi Maltesi. Ktib tal-qari ieħor fl-iskejjel protestanti. Il-proverbi kienu forma ta' kodiċi nazzjonali, ġabra ta' liġijiet għal ġid tas-soċjetà li jirrappreżentaw il-kwalitajiet l-aktar nobbli tal-bniedem. Huma l-arkivi u t-teżor tal-poplu, stampa tal-ferħ u d-dubejjaq tagħhom. B'kelma waħda katina mal-passat u forsi nostalġija għat-tef ta' virtujiet ta' epoka ta' qabel. Jiġifieri mhux biżżejjed li l-Maltin ikunu letterati fl-isierhom, imma jeħtieġulhom ukoll li jħobbu l-virtu u jobodu l-vizzju. Vassalli rtira fis-sikurezza tal-passat, qisu diżilluż biċ-ċiviltà ta' żmienu. F'dan is-sens kien aktar romantiku milli illuminista. Miet fl-1824. Imma kien għadu waħħal mal-iskrivanija. Jitraduċi s-Sultan Ċiru u littra ta' San Paolo Rumani. Ma romhomx stampati, imma bid-diżappunti kollha li kellu kompla jiddefendi postu sal-aħħar, konxju li ma setax injora l-kuxjenza tiegħu li jifdil il-pajjiżu permezz tal-edukazzjoni. Jekk l-avversarju tiegħu setu joħdulu kollox, żgur li mhux moħħu u qalbu. Ringrazzjakom.